klimi bess fil-konfront tal-Prim Ministru. Kemm l-MPA kif ukoll il-Kamra tal-Kummerċ qed jappellaw lill-Gvern sabiex jieħu azzjoni immedjata u sinifikanti ħalli ssaħħaħ l-standards etiċi li jirregolaw il-kodiċi ministerjali. Dan wara li kien konfermat li marret tal-Ministru Clayton Bartolona ta' ġob mal-Ministru Clint Camilleri bla ma wettqet ebda xogħol ta' konsulenza fil-waqt li kienet qed iddaħħal fil-but ma' 70,000 euro. Fis-stqarrija l-Kamra tal-Kummerċ appellat lill-Prim Ministru Roberta Bella u l-uffiċjali pubbliċi kollha biex jitrattaw tal-iksur bis-serjetà biex jerġgħu jistabbilixxu l-fiduċja fl-istituzzjonijiet pubbliċi u jipprovdu s-serħan il-moħħ. Ħalli il-Gvern verament juri li jimpurtaha mit-trasparenza, il-meritokrazija u l-governanza etika. Iċ-Chamber saħqet li kull Ministeru u entità pubblika għandha tassigura li ħatritu l-kuntratti pubbliċi jingħataw bażi tal-mertu, kwalifiki u impenn ġenwin għas-servizz pubbliku, mhux konnessjonijiet personali. Dan sabiex jippreservaw il-kredibilità u l-integrità tal-istituzzjonijiet pubbliċi u jkun żgurat użu diligenti ta' flus il-poplu. Il-Kamra qalet li l-Prim Ministru m'għandux jibqa' jagħlaq għajnejh b'kull sitwazzjoni ta' ksur ta' etika ministerjali qisu xejn u xejn. U Chamber aktar qed tinkwieta minħabba l-fatt li Bella aċċetta l-apoloġija ta' Clayton Bartola. Anke l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem ħarġet tikkritika bl-aktar mod aħrax lil Roberta Bella wara r-reazzjoni tiegħu brabta ma' dan l-iskandlu ġdid li fih hemm involuti il-Ministri Clayton Bartola u Clint Camilleri. L-MEA spjegant li d-deċiżjoni ta' Prim Ministru li jħalli lil dawn il-Ministri jkomplu fix-xogħol tagħhom qisu xejn u xejn hija daqqa ta' ħarta f'wiċċ il-governanza u l-kontabilità. Jkun hemm il-Kumitat Parlamentari illi jordna l-issir apoloġija wkoll nemmen li hija suffiċjenti fiċ-ċirkostanzi kollha tal-każ. L-assoċjazzjoni saħqet l-impjieg fantasma li ngħata lil Amanda Muscat, il-mara tal-Ministru Bartola, kulħadd jaf li mhux l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu. U għalhekk ir-reazzjoni ta' Bella tibgħat messaġġ ċar lil pajjiż li ċertu persuni f'ċertu pożizzjonijiet għoljin jistgħu jiksru regoli mingħajr ebda konsegwenza għall-azzjonijiet tagħhom. 70,000 euro paga. Ma setax jgħaddu elettoralment. X'kien l-aqwa parir li tagħtek Amanda Muscat? Klikka li għandkom klikka. Klikka inti tajt xogħol illi ma provaw tagħmlu l-istess ħaġa, mintom xejn nexxielkom miegħi. Imma ħadd irreżenja? Diġà weġibtek, diġà weġibtek. Mhux ħadd irreżenja ġifieri. L-MEA insistiet li jekk verament Roberta Bella jemmen tassew fil-governanza tajba għandu jibgħat messaġġ ċar bl-azzjonijiet tiegħu li tali abbuż f'pajjiżna mhux tollerat.